Il-Partit Nazzjonalista llum jingħaqad mal-għalliema u mal-istudenti kollha tal-Franċiż biex jiċċelebra l-Jum Dinji tal-Frankofonija. Kull 20 ta' Marzu madwar id-dinja dan il-jum ifakkar fl-importanza tal-Franċiż bħala t-tieni l-aktar lingwa magħlma fid-dinja. Illum ħafna pajjiżi u organizzazzjonijiet anke Maltin fosthom l-Alleanz Franċeż li jippreżenti wkoll f'Malta l-Għaqda tal-Għalliema tal-Franċiż f'Malta u l-Kamra tal-Kummerċ Maltija Franċiża qed isettqu l-impenn tagħhom li l-Franċiż ikun mgħallem, mitkellem u gawdut minn aktar Maltin. Aħna l-Maltin għandna rabtiet importanti u tajbin ħafna ma' Franza bl-impenn tal-partiti politiċi Maltin kollha. Fost diversi punti li semma fl-istqarrija tiegħu il-Partit Nazzjonalista dwar l-importanza tal-Franċiż u li din il-lingwa tgħinna nikkummerċjaw prodotti u servizzi mal-5 l-akbar ekonomija fid-dinja u kif ukoll il-Franċiż jgħinna nikkomunikaw meta nsuru l-aktar pajjiż li jiġbed turisti fid-dinja.